Dak li kellu jkun konkluż il-ġimma fil-ħodu, spiċċa biex kien maqbul l-tart il-ġimma fil-ħaxija. Wara ta' taħdidiet u għatta laqad bilaterali fil-kurituri ta' Justus Lipsius fi' Brussel, bdittin il-kelma dil. Il-mexxejja tal-pajzi Ewropej kienu qablu li għatu ftejim ġdijt li r u ftit-ftit bdew jikonfermaw dan fuq Twitter. u ftejm li jissa David Cameron rriti prezentah li l-poplu ta' Renju I believe that this is enough for me to recommend that the United Kingdom remain in the European Union, having the best of both worlds. Il-Prim-Ministru Inglis huwa konvinz li għandu fideħ ftejim il-li bih jista jikonvinċi. Anki fi klimu jissa rinju nijt sejko oppozizjoni speċjali fl-Unjoni Ewropea iktar minn għat Britain will be permanently out of ever closer union, never part of a European superstate. There will be tough new restrictions on access to our welfare system for EU migrants. No more something for nothing. Britain will never join the euro and we've secured vital protections for our economy. Wieħed mill-fatturi li waslu biex dan il-qbil intlaħa kien il-fatt li madwar il-mejda tan-negozjati kienet ċara li dak li kiseb ir-Renju Unit unika se jkun jista' jintuża minn pajjiżi oħra jekk f'emerġenza ikunu jeħtieġuh. Xi ħaġa li Malta imbuttat sa minn meta sar magħruf li Renju Unit rrid ftehim ġdid. It-trattament ta' 28 huwa ndaqs. Minn barra l-punt politiku tal-Ever Closer Union li minn dejem Renju Unit kella biex ngħidu l-eċċezzjoni u r-reservi tagħha dwarhom. il punt l-oħra kollha l ntlaħaq bil dwarhom ed-din emmekka r Unit ma' ed-din emmekku koll għal pajizi kolla membri illi x-darba jistaw juġu fil-situazzjoni u il problema li bħalissa r Unit. Dak ma' b'ul fi' Brussell u għariflessjoni ċara ta' kemm min pen li r jibqa siħeb importanti f'dan il-blok politiku u ekonomiku. Iza fi' klim il Ministru Malti lazla trittistir mil-poplu inglis minna jirint għal li diġa kien mistiden jitkellem fi u fil-waqt li sejjil għal istedina sejara li jem jaqsam bis xsibijietu. U għacċar li kull minna madwar il-mejda jishtiq li dan il-referendum ikollu jazitu pozittif favur li l-Ingilterra tibqa fiħda l-Unjoni Ewropea. Naħseb imma jikonferma ktara għalli għal meċċeja koll l-Anglizja, femma jikunux għal meċċeja koll l-Ewropej, mitlubim illi ma jidrux li għedin jintervjenu ma jħallu l waħda mill-eqdem demokraziji Ewropej illi tieħu il kors tagħha. Id-deċiżjoni li kif indikat fil-ftehim maqbul hija waħda ċara ħafna. Id-din id-darba memx lokal liktar diskors, hija kwissjoni ta' jew ġewwa jew barra. Hemm klawża fil-test li tgħidlek ċaru tont illi jekk hemm darba l-poplu tar-Renju jir-rifjuta dan il-ftejim tiskatta skatta automatikament il ħruċ tal-Renjunit mill-Unjoni Ewropea.